Ta' dik il-meħba sabiħa lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela. Nitikom l-odwa tajba nilqakom għal din l-attività politika mtella mill-Partit Laburista illum ġewwa il-Furjana. Insellem lit-telespettaturi kollha ta' One nis-semmija ta' One Radio u lilkom kollha li tissegwu din ix-xandira diretta fuq il-paġna ta' Facebook tal-Partit Laburista. Biex nagħtu bidu għal din l-attività nistieden lill-ewwel kelliema, l-Avukat Paula Kawki. Bonġur kulħadd, bonġur Prim, bonġur dawk li jinaqdu magħna fuq social media u fuq radio u One Television. Nibda billi nixtieqilkom biex xieraq jum San Valentinu tajjeb, ħallum naraw ħafna mħabba kull imkien, jalla dal-livell ta' mħabba nżommu kull jum tas-sena għaliex għandna bżonnu. Darodu sbaħna l-Furjana, għalkemm minħabba r-rieħ, imma xorta naħseb kull wieħed waħda minnkom ġralkom bħali dalodu jienu nidħol Florjana l-Belt Valletta f'weekend bħal da. Ma nistax ma naħsibx fil-karnival, kemm is-soltu jkollna ħafna iktar mijiet ta' nies li jitlu il-Belt Valletta u l-Florjana biex jaraw is-sfin, il-briju, l-karrijiet. Ma bħal kwalunkwe attività oħra tal-massa din is-sena kena naqbżuha l-inqas fiżikament għaliex fl-ispirtu hawnhekk għadu l-karnival. U għalhekk nixtieq insellem il dawk il-mijiet ta' dilettanti tal-karnival illi din is-sena sfortunatament maħniex ser naraw it-talent tagħhom imma nagħtihom kuraġġ għaliex jekk Alla jrid bħal da żmien is-sena d-dieħla ser jerġgħu jkunu fit-toroq tal-Belt Valletta. U ħajpattulu bil-kbir żgur. L-istorja ta' pajjiżna tallimna li l-poplu Malti tul is-snin iffaċċja ħafna sfidi u sitwazzjonijiet diffiċli, kif wara kollox qed naffaċċjaw aħna bħalissa. U kif għamel il-poplu Malti fil-passat, aħna ser namlu l-istess ħaġa, ser innaqdu l-pon u ser naħdmu sabiex imorru lura n-normalità. Jiena konvinta li bl-istess mod li pajjiżna qiegħed fuq ta' quddiem net fejn jidħol lat mediku tal-COVID-19, fejn jidħol il-mod kif qegħdin nipproteġu liċ-ċittadini tagħna permezz tal-vaċċin u hawnhekk nieħu l-opportunità u nsellem id-Deputat Prim Ministru, Ministru għas-Saħħa Chris Fern lit-tim kollha tiegħu u nirringrazzjahom tal-ħidma tagħhom. Jiena konvinta li bl-istess mod kif qegħdin fuq ta' quddiem net ser inkunu hekk ukoll fil-kupru tal-ekonomija Maltija. U bik fit-tmum, Prim, nemmen illi ħanerġgħu niġu fil-livelli li konna qabel ħakmitna din il-pandemija. Il-koll insegwu dak li jiġri barra minn xrutna. Il-koll naraw kif pajjiżni barranin hemm partiti politiċi illi realizzaw l-istat delikat ta' pajjiżhom, illi warbu l-politika partiġjana, xamlu l-kmim u naqdu fl-imkien biex jaħdmu għal-ġid ta' pajjiżhom. Nieħdu eżempju bil-ġirien tagħna Taljani. Żmien ieħor malli għall-gvern kienu jmorru dritt tal-elezzjoni. Din id-darba il-partiti sejħu jiġbu għas-sejħa tal-President Taljan li wissa li dan mhuwiex iż-żmien tal-piki politiċi. U fil-fatt hekk għamlu, inaqdu u ser jaraw kif jimxu l-qudiem għal-ġid ta' pajjiżhom issa kif jgħidu t-Taljani ci vuole biex sar dan. Hawn Malta ma jiddispjaċini ngħid illi mhuwiex qed jiġri l-istess. Il-partit fl-oppożizzjoni minflok warrab il-pika, il-negattività tiegħu maħsuba biex tagħmel ħsara f'pajjiżna u barra minn pajjiżna kompla dej b'attitudni negattiva. Xi ħadd daħalhom f'moħħhom, u issa donna nafu minnu da xi ħadd illi jaqbillu f'dan iż-żminijiet ikompli jattakka l-gvern u jaqta' qalb il-Maltin u l-Awċin flok jingħaqad mal-gvern għal-ġid tal-poplu Malti u Awċi. Ta' kuljum il-Partit Nazzjonalista ma jitlifx okkażjoni li jipprova jniżżel id-dubju fil-pajjiż, fil-mod kif qed nindirizzaw il-COVID mill-kamp mediku, kif ħanaffaċċjaw l-effetti ekonomiċi. U jagħmel dan għaliex naħseb li ma jemminx fil-kapaċitajiet u fir-reżiljenza tal-Maltin u l-Awċin. Fuq naħa l-oħra għandna l-Partit Laburista fil-Gvern, li ta' kuljum itenni l-fiduċja tiegħu fil-ħaddiema, fl-industrijalisti, fin-negozjanti, f'min iħaddem, fil-professjonisti tagħna, mod partikolari dawk mediċi, jagħmel dan għaliex huwa determinat li jeleb dan iż-żmien diffiċli. U allura tiġi waħedha l-mistoqsija. Fuq din il-kwistjoni, il-poplu Malti u Awċi ma' min iżomm, ma' negattiv jew mal-pożittiv, mal-pessimist jew mal-ottimist, mal-Partit Nazzjonalista jew mal-Partit Laburista. U tweġiba mhux se nagħtiha jiena,
jew intom li qegħdin qudiemi. It-tweġiba tajna jumejn ilu l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Parlament Ewropew fejn wera kif il-Maltin huma l-uniċi ċittadini fl-Unjoni Ewropea li huma konvinti li l-ekonomija ta' pajjiżna ser tkun aħjar minn dik li kienet meta faqqat l-dir pandemija fi żmien illi ġej. U jekk dan mhuwiex ċertifikat ta' fiduċja fil-gvern, mela x'issejħulu. Iżda l-ħajja mhux COVID biss. Ma nistgħux ninsew waħda mill-elementi li għamilna tant gvern suċċess, ir-riformi soċjali. Fit 8 snin, gvern laburista biddel il-fibra morali ta' dan il-pajjiż, daħħal affarijiet, liġijiet, bidliet miżuri li qabel kienu tabu u issa saru parti minn norma u permettu li nagħti ftit eżempji ta'. Ħa nitkellem fuq qasam li tafu kif inhu l-qalbi ħafna, dak ta' drittijiet ċivili. Morna minn pajjiż fejn kienet tabu li titkellem dwar l-orientazzjoni sessuali tiegħek, morna minn pajjiż fejn konna niġu l-aħħar fl-istatistiċi, fil-klassifika ta' drittijiet tal-bniedem, u issa ħadnija for granted li dejjem ħaniġu l-ewwel. Imma mhux din li timlini bil-kuraġġ u turini l-bidla ta' gvern laburista x'inhi. Uritni il-bidla tas-soċjetà li waslet għaliha s-soċjetà wara tibdilit fil-liġi, għastemnu Facebook post li rajt jumejn ilu. Kien hawn kumpanija privata, irriklamat jum San Valentinu billi użat koppja omosessuali, u kien hemm xi barranin li daħlu jikkummentaw għaliex iddarsu li ma rawx is-soltu koppja eterosessuali. U tidu taraw, ma nafx jekk rajtu is-saħħa ta' kummenti min-naħa tal-Maltin li le ma ridux joqogħdu għal din l-omofobija f'pajjiżna, li pajjiżna issa sar post fejn huwa dritt tiegħek li tesprimi l-orjentazzjoni sessuali tiegħek, għandek is-safeguards il-liġijiet kollha u inti m'għandek xejn differenti minn kwalunkwe persuna oħra. Kombinazzjoni l-istess reazzjoni rajta l-bieraħ fuq il-portal tal-One kien hemm rapport ta' mexxej spiritwali ta' komunità tiegħu fejn għal darba oħra prova jdaħħal elementi omofobiċi fis-soċjetà u għal darba oħra l-ammont ta' kummenti li qala min-naħa tal-Maltin li le mhumiex ser jaċċettaw din id-diskriminazzjoni terġa' tidħol lura f'pajjiżna. Din hija differenza fil-ħajja, mhux il-liġijiet biss imma kif qegħdin naċċettaw il-kulħadd f'din is-soċjetà. Tabu ieħor illi indirizza dan il-gvern l-użu tal-medical marijuana. Dak kien suġġett li ħafna gvernijiet ma missewx miegħu għax huwa kontroversjali nafu, dal-gvern għamel ir-riċerka neċessarja u iva l-ħajja ta' dak l-individwu illi blu ġieħ, tinsemmi pereżempju dak li batu bil-fibromyalgia, li minħabba l-ġieħ li jqumu bih ma kinux kapaċi illi jqumu mis-sodda u biex jqumu mis-sodda kellhom imorru forsi jiksbu l-marijuana b'mezzi illegali, tajnihom id-dritt li jisma' din qed tuża l-użu mediku, imbirkek u mis-sodda aħdem u għex il-ħajja tiegħek. Kienet tabu issa llum il-ġurnata tħares lejn xi ħadd bl-igraħ jekk mart l-ispiżerija u talbu flok il-painkillers normali talbu l-medical marijuana le għaliex evolvejna. U nemmen li fuq da suġġett jonqosna nagħmlu għaliex nemmen li għandha ssir il-medical marijuana iktar aċċessibbli b'inqas pejjeż u inqas burokrazija għal dawn il-pazjenti. Tabu ieħor li issa sar in-normal morning after pill. Kemm kellhom jiġġieldu kontra kurrenti il-nisa laburisti biex iddaħħal dan id-dritt mediku bażiku għan-nisa Maltin. U llum il-ġurnata mhux talli ma tagħmilx bina, mhux tabu l-morning after pill, talli għandna l-kuraġġ illi nibdew niddiskutu suġġetti simili fuq skala nazzjonali bħal kontraċettivi b'xejn għaż-żgħażagħ, suġġett illi nispera li ħanara aktar dibattitu fuqu fi żmien li ġej. Għaliex din hija s-saħħa tal-Partit Laburista li jattakka t-tabu, jattakka dawk is-suġġetti illi kienu biss jinteressaw il-minoranzi u jagħmilhom affarijiet normali kif fil-verità huma. U jiena nħoss li huwa dmir tiegħi bħala żagħżugħa fil-Partit Laburista li nkompli nisfida n-norma prim. Għalhekk nixtieq nieħu din l-okkażjoni sabiex nappella illi l-Partit Laburista l-Gvern fil-ġimgħat, fix-xhur, fis-snin li ġejjin jagħmel riforma oħra. Riforma li tattakka l-qalba tal-bilanċ bejn responsabilità tal-familja u dik tal-post tax-xogħol.
Gvern Laburista daħħal ħafna miżuri illi jen il-familji sabiex jaħdmu u jirabbu familja, mhux ħan nelenkom għax l-istajja kbira ma rridx ninsa xi waħda. Imma għadna ma ttakajnis x'jiġri fil-bidu tal-ħajja tat-tarbija. X'jiġri fl-ewwel ġimgħat, fl-ewwel xhur illi t-tarbija tiġi fil-familja. Għadna qegħdin nużaw il-kunċett ta' maternity leave. Irridu nersqu il-bot minn dak il-kunċett u nidħlu fil-kunċett ta' parental leave. X'jiġifieri? Jiġifieri l-missier ikollu dritt daqs l-om illi jieħu l-leave imħallas fl-ewwel ġimgħat tal-għejxin tat-tarbija biex jekk bażla tiegħu jew minħabba ċirkostanzi tal-familja jieħu hu dan il-leave ma jitlifx il-flus, ma titlifx il-maternity leave l-om anzi jitħallas. Għaliex mhuwiex post l-istat illi jgħid il-familja kif għandha torganizza ruħha. U din hija riforma li jmiss li jien nixtieq nara dan il-partit jagħmel. Partit illi dejjem ħadd deċiżjonijiet b'konvenzjoni u mhux b'konvenjenza. Partit illi dejjem talokalina żgħażagħ sabiex ikonna vuċi. Sabiex nixprunaw il-bidla, sabiex ngħinu lil dan il-partit dan il-pajjiż jiġġedded. Tana l-ispazju. Nirringrazzjak prima li ġbik bħala Prim Ministru ktar minn qatt qabel tagħti spazju kbir il-vuċi u l-kapaċitajiet taż-żgħażagħ, mhux bil-paroli biss, imma bil-fatti. Grazzi tal-li tibqa' tinsisti li iva ittina lok biex aħna jkollna wkoll rwol attiv fid-deċiżjonijiet tal-pajjiż. U nista' ngħidlek Prim, we will not let you down. Grazzi. Ħadd ieħor Prim niż-żgħażagħ jaħseb li huma tajbin biss għat-TikTok. Jħallihom biex jagħmel isfin warahom. Meta jipprova jsib xi vuċi li tgħinu jiġġedded, taf x'jagħmel imur fittex l-iskeletri fil-gwardarobba, skeletri li l-poplu darba wara oħra wera li ma jridhomx, imma donnu m'għandux il-viżjoni li għandek inti. Minkejja li żgħażagħ huma importanti, però m'għandniex ninsew l-eruq tagħna. In-nies li kienu fil-Partit Laburista qabel twelidna aħna u li dejjem ikkontribwixxew għall-Partit Laburista għaliex siġra mingħajr eruq ma żommx, binja mingħajr pedament, ċedi. Ejjew ma niżbaljawx li ninsew minn fejn tul is-snin il-Partit Laburista telaq, kif issawwar u kif wasalna l-akbar reħbiet elettorali fl-istorja politika ta' pajjiżna. Is-saħħa tal-Partit Laburista dejjem kienet illi jisma' lin-nies, jiġbidhom, iżommhom miegħu u hekk għandna nibqgħu nagħmlu. Għalhekk nagħlaq b'appell finali. Aktar ma jgħaddi żmien aktar qed jorqod jersaq il-perjodu elettorali. Meta tissejjaħ l-elezzjoni primja prerogattiva tiegħek, però nafu li sa 2022 l-elezzjoni ser ikollha tkun saret. Għalhekk iż-żmien jiġri ma ninsewx ħbieb l-appell tiegħi imur għall ministri, deputati u kandidati nara ħafna minnhom f'din is-sala, sabiex iżommu quddiem għajnejhom illi l-partit u l-Gvern Laburista mhuwiex id-distrett biss tagħhom, mhuwiex il-kostitwenti biss tagħhom. Il-partit u l-Gvern Laburista huma Malta u Għawdex kollha, mill-ogħla punt ta' Malta sal-iktar punt fin-naħa t'isfel ta' Malta, kollha kemm aħna. Irridu nibqgħu nisimgħu lin-nies, nibqgħu nisimgħu dawk li jaqbu magħna u li jfaħruna u dawk li jikkritikawna li x'nitalmu minnhom u niġġeddu. Irridu nagħmlu l-wissa għal min irid jaħdem magħna, għal min irid ixammar il-kmiem u jgħinna fil-verità u jaħdem magħna. Għaliex aħna poplu wieħed, aħna pajjiż wieħed, aħna partit wieħed u kif talabna nkunu l-Prim Ministru Roberta Bela ftit tal-jemilu, aħna tim wieħed, aħna tim Malta. Grazzi l-Avukat Paula Kawkin se jaħissa li tieni kellim is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzot-Soppardi. Bonġu lil kulħadd, bonġu Prim Ministru, bonġu ħbieb li qegħdin hawnhekk preżenti magħna f'din is-sala kif ukoll bonġu lil dawk kollha li b'xi mod jew ieħor qegħdin isegwuna. Illum qegħdin fil-Florjana u nirringrazzja għal din il-merħba f'din il-lokalità illi qiegħda tara wkoll investiment biex tkompli tisbieħ u tkompli timxi l qudiem u hemm pjani wkoll interessanti biex din il-lokalità tkompli tikseb aktar milli ingħatat minn Gvern Laburista. Qegħdin ngħidu Malta inħarsu l qudiem. U bir-raġun li qegħdin inħarsu l qudiem. Qegħdin inħarsu l qudiem għaliex qegħdin nagħmlu l-għażliet it-tajba. Qed nagħmlu l-għażliet it-tajba kemm biex inwieġbu għall-isfidi li ġabet magħha l-pandemija li naraw li nħarsu saħħet in-nies,
imma wkoll qegħdin nieħdu l-għażliet it-tajba biex naraw illi f'pajjiżna jibqa' jinħoloq ix-xogħol u f'pajjiżna jibqa' jinħoloq il-ġid. Ejja niftakru li minkejja l-pandemija fil-budget li għadda ma għadniex nixxaħħu mal-poplu imma l-pensjonijiet żidnihom. Ejja niftakru illi minkejja l-pandemija u minkejja d-diffikultajiet li ġabet magħha l-pandemija li l-poplu ma bejnex bil-piżijiet imma rajna kif inwiżnuh b'aktar flus fl-ekonomija, b'aktar għajnuniet biex naraw li pajjiżna jibqa' miexi il-qudiem. U għalhekk meta l-poplu qiegħed jara dawn l-għażliet, bir-raġun illi ngħidu li Malta qiegħda tħares il-qudiem għaliex qegħdin nagħmlu l-għażliet it-tajba. U l-għażliet it-tajba jiksbu ir-riżultati pożittivi. Rajna f'dawn l-aħħar jiem dak li ħabbret il-Kummissjoni dwar it-tkabbir ekonomiku, illi din is-sena qed jiġi imbassar illi l-ekonomija tagħna tikber b'rata ta' 4.5%. Rata tajba ħafna. U mhux hekk biss, għax qed nieħdu l-għażliet it-tajba qed naslu wkoll biex dik ir-rata s-sena d-dieħla tikber għal 5.4%. Dak huwa ir-riżultat tal-messaġġ pożittiv u tal-għażliet it-tajba li qegħdin nieħdu. Imma mbagħad irridu nfakru wkoll dak li ra l-Parlament Ewropew illi l-għażliet it-tajba iwasslu għal fiduċja. U 91% tal-Maltin qegħdin jaraw li aħna se nkomplu nirkupraw u se nibqgħu mixjin il-qudiem. Dak huwa r-riżultat ta' dak illi qegħdin nażlu għal pajjiżna. Imma tajjeb illi nsemmu illi dan it-tkabbir ekonomiku li għadni kif għamilt referenza għalih għad jonqos iktar x'nistgħu nagħmlu miegħu. U tajjeb illi nsemmu s-suġġett illi tiegħu jiena responsabbli l-fondi Ewropej. Kemm qalulna s-sena li għaddiet mintom se ġibu ħafna flus. Mintom se ġibu daqsna qalulna, mhux ħaġibu biżżejjed, mhux talli hekk ħbieb. Ir-riżultati jitkellmu mhux il-paroli, il-kisbiet huma x-xhieda tagħna u x-xhieda tagħna għal dak li għamilna s-sena li għaddiet hija illi bis-saħħa tan-negozjati li għamilna u kif mexxihom il-Prim Ministru Robert Abela ksibna l-akbar allokazzjoni ta' fondi Ewropej li qatt kiseb pajjiżna kemm ilna li sseħibna fl-Unjoni Ewropea. U kellna ħafna fatturi kontra tagħna, imma ma qtajniex qalbna. U la rridu naqtaw qalb ħadd u aħna maħniex se naqtaw qalbna, se nibqgħu mixjin il-qudiem. U bil-kisba ta' 2.97 biljun euro għandna flus illi aħna se nkomplu ninvestu biex naraw li dak it-tkabbir ekonomiku, dak l-avvanz ta' pajjiżna jibqa' miex il-qudiem. Din il-ġimgħa ġi imħejji tlestew id-diskussjonijiet kollha marbut mal-fond marbut mal-irkupru u r-reżiljenza. Pajjiżna hemmhekk se jkun qed jikseb madwar 300 miljun euro f'fotijiet fi grants. Dawn huma fondi importanti ħafna. Huma fondi illi mhux biss jagħtuna l-opportunità illi nagħmlu proġetti importanti, imma għandna viżjoni għalihom. Għandna viżjoni marbuta ma' kif se nbidlu l-ekonomija tagħna ħanamluha ekonomija aktar ħadra, il-green economy, il-qalba li rridu nagħmlu fl-ekonomija tagħna biex nagħmluha carbon neutral. Investimenti f'dan il-qasam illi jtejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies, illi jtejjeb il-kwalità tal-arja ġewwa pajjiżna, illi naraw kif anke postijiet bħal Florjana fejn insabu aħna u d-dawra tal-Porti l-Kbir inkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies bħalma għamilna. Aħna nistgħu nitkellmu bil-fatti. Niftakru illi dan il-gvern kien li neħħa l-Power Station tal-Marsa mill-ġdid, mhux il-paroli, imma l-fatti juru li dan il-gvern għandu ir-risposti għal dawn ir-realtajiet. Bl-istess mod, minn dan il-fond ta' irkupru u reżiljenza, se nkomplu ninvestu f'ekonomija, l-ekonomija l-ġdida, l-ekonomija diġitali, l-ekonomija fejn irridu nieħdu dan il-pajjiż, kif se nagħmlu l-avvanz, il-qabża fil-kwalità, kif se mmorru l-qudiem, kif se nsibu swieq il-ġodda, kif se nsibu l-metodi l-ġodda u allura dan se jkun investiment importanti li bħala gvern se nagħmlu l-għażliet it-tajba u bħalissa qegħdin nitkellmu mal-Kummissjoni Ewropea biex imbagħad immorru formalment bi pjan illi lil pajjiżna se jkun qed jagħmillu unur, pjan illi lil pajjiżna se jagħtih futur ekonomiku mill-aqwa. Imma tajjeb illi nħarsu ftit lura wkoll. U nħarsu lura lejn il-motaqli kif il-Gvern Laburista nefaq il-fondi illi kienu inkisbu fis-7 snin illi għaddew. Fondi
illi nista' ngħid li saru investimenti li kulħadd jista' jarahom bajnejh u jmisshom bidejh. Fondi marbuta, pereżempju, fil-qasam tal-infrastruttura. Qatt immaġinajtu li jkun hemm gvern li jagħmel l-estent tal-infrastruttura li għandna bħalissa f'pajjiżna, insemmi bħal eżempju is-CenturyLink. Il-Marsa Junction illi wasalna biex jiġi inawgurat mod finali. Ix-xogħol li sar fis-Santa Lucia Underpass. Dawn huma kollha investimenti enormi b'mod partikolari għan-nies tan-naħa t'isfel ta' Malta li qed ibidlu l-mod il-konnettività illi għandna f'dak in-naħat. Investiment ta' fondi nazzjonali iżda wkoll b'impenn ta' fondi Ewropej. Il-binjiet il-ġodda li qed isiru fl-Emcast biex inkomplu nsaħħu l-edukazzjoni kif ukoll fl-università. Fil-qasam marbut maż-żgħażagħ, investiment biex naraw li ż-żgħażagħ kollha jirnexxu. U hemmhekk investejna somma kbar ta' flus f'dik li tisseħ il-Youth Guarantee, il-garanzija favur iż-żgħażagħ li nassiguraw li ż-żgħażagħ kollha jew ikunu qegħdin jittrenjaw rirwieħhom, jew ikunu qegħdin jitalmu, jew inkella li jkunu f'post tax-xogħol. Din hija garanzija għall-futur ta' pajjiżna. U nfakkar illi dwar din il-garanzija kien hemm min iddieħaq biha, imma taf x'għamlet differenza illi ħafna aktar żgħażagħ daħlu fid-dinja tax-xogħol u mhux binqas daħħalna aktar persuni b'disabilità fil-postijiet tax-xogħol għax aħna għandna qalb tħabbat soċjali li ma tieqaf qatt. U mbagħad irid insemmi kemm investejna fondi Ewropej fejn dak li għandu x'jaqsam il-patrimonju ta' pajjiżna. Il-patrimonju illi bih niftaħru u li għandna verament għal xiex niftaħru u li rridu nkomplu ninvestu aktar u aktar biex nieħdu ħsiebu. Ibbenefika wkoll minn dawn il-fondi Ewropej il-qasam tas-saħħa fejn bħalissa qegħdin nibnu ċentru reġjonali tas-saħħa ġdid ġewwa Raħal ġdid illi se jissemma għal mibki ċensu Mowran illi hemmhekk se jkollna aktar servizzi fil-komunità fin-naħa t'isfel ta' Malta kif ukoll investejna f'aktar apparat ġewwa l-isptar Mater Dei. Għawdex ma nsejniex. Għawdex ingħata wkoll fondi estensivi Ewropej u mill-ġdid, anke mill-programm il-ġdid, se nkomplu ninvestu wkoll f'Għawdex. Irrid insemmi il-qasam tal-agrikoltura u sajd fejn hemmhekk saru diversi investimenti li minnhom dawn l-oqsma li minkejja li huma żgħar ekonomikament imma għandhom importanza enormi għal pajjiżna ingħataw fondi illi bihom komplew jimxu l-qudiem. Investejna b'mod estensiv fin-negozji żgħar bil-Business Enhance fejn kellek diversi negozji illi għax kellhom l-għajnuna ta' fondi Ewropej għax tajnihom l-ispalla meħtieġa komplew jinvestu, komplew jimxu l-qudiem. U anke f'dan ir-rigward irridu li nkomplu nagħmlu dan l-investiment għaliex in-negozji żgħar se jkunu parti mir-riċetta tas-suċċess ħalli nkomplu nirkupraw u nimxu l-qudiem. Ma nistax ma nsemmix l-investiment fil-qasam ambjentali. Hawnhekk nista' ngħid illi qed isir xogħol importanti ħafna b'mod partikolari, insemmi bħal eżempju ir-riabilitazzjoni tal-miżbla li kien hemm f'Witfulija fiż-Żurrieq illi għamlet diversi li qed issir bidla importanti fejn minn post mitluq ta' miżbla issa se jkun park illi jitgawda min nies mill-familji. U laqgħin il-Florjana irid insemmi t-tieni l-akbar investiment ambjentali illi qed isir permezz ta' fondi Ewropej f'din iż-żona tal-pajjiż. Għal ħafna kien hawn sitwazzjoni u fejn waħda mir-raġunijiet għalfejn kien hawn ħafna emissjonijiet f'dan l-inħawi kien propju għaliex kellek il-cruise liners li jitlu fil-port il-kbir jibqgħu bil-magni jaħdmu u allura għandek ħafna emissjonijiet ta' tħaħen. Qegħdin nagħtu risposta. U fis-sajf li għadda nidejna proġett li għaddej bħalissa illi issa meta jibdew jaslu l-vapuri fil-port il-kbir jibdew jitfu l-magni, iwaqfu l-emissjonijiet u hemm dik is-sistema ta' xibtu xogħol li permezz tagħhom huma jħadmu dak li hemm bżonn fuq il-vapuri permezz tal-elettriku. Dan se jnaqqas l-emissjonijiet, il-Florjana, il-Belt u l-madwar se jkun qed jibbenefika minn ħafna aktar kwalità ta' arja aħjar għaliex aħna qegħdin nagħmlu l-investimenti fejn hemm bżonn. U bl-istess mod kif għamilna dan il-modell fuq il-xibtu xor min-naħa tal-port il-kbir, qegħdin naħdmu wasalna lejn l-aħħar fażijiet fejn qegħdin nitkellmu dwar fondi Ewropej ħalli anke l-Freeport ikun hemm l-istess sistema u l-komunità ta' Birzebbuġa tkun tista' tgawdi mill-istess bidla illi qed igawdu n-nies tal-inħawi tal-port il-kbir. Semmejt ftit eżempji. Però semmejt ftit eżempji li juru biċ-ċar li dan huwa gvern li mhux ipaċpaċ, li parla,
imma dan huwa gvern illi jwettaq. Dan huwa gvern illi jitkellem bil-fatti. Dan huwa gvern illi verament jagħmel l-għażliet tiegħu bħala gvern għan-nies u gvern illi dejjem irid ikun man-nies. Dan huwa l-gvern li jemmen fl-opportunitajiet. Dan huwa l-gvern li jrid ibiddel għall-aħjar il-kwalità tan-nies ta' kulħadd, ta' kull parti ta' Malta, iżda mmorru aktar u naraw kif ngħinu iżjed fejn l-aktar li hemm bżonn. Irridu naraw u nemmnu fil-ħiliet ta' pajjiżna, nemmnu fil-ħiliet tal-poplu tagħna, nemmnu fil-ħiliet tal-ħaddiema Maltin. U rridu nkomplu ninvestu biex naraw li pajjiżna jibqa' miexi l-qudiem. U rridu naraw illi anka kemm fuq il-livell nazzjonali kif ukoll fuq il-livell Ewropew inkunu minn ta' quddiem biex inkunu xprun għall-bidliet, għall-innovazzjoni, għat-tiġdid ta' kif naħdmu. Minn hawnhekk nixtieq illi nirringrazzja lill Prim Ministru li reċentement ħatarni biex ukoll nkun fuq kumitat ġdid issa li hemm fuq il-livell Ewropew li huwa Wide Foresight Network illi flimkien anka fuq il-livell Ewropew se nkomplu nfittxu l-opportunitajiet ħalli mhux biss fuq livell nazzjonali, imma anka flimkien ma' sħabna l-Istati Membri Ewropej naħdmu flimkien ħalli nkomplu nġeddu l-ekonomija lil pajjiżna, lil poplu u nibqgħu mixjin il-qudiem. Però l-aħħar punt li xtaqt nagħmel, din il-ħidma ma bdietx mix-xejn. Din il-ħidma bdiet għaliex il-poplu tana l-fiduċja. Fl-2013 il-poplu derlu li kellu jagħmel bidla u jagħti messaġġ qawwi kemm rid dik il-bidla u tana mandat b'saħħtu ħafna kif reġa' għamel fl-2017. Però biex wasalna l-hemmhekk ejja ma ninsewx il-ħidma kbira illi saret biex dan il-partit imbena f'moviment, kif dan il-partit iġġedded, kif dan il-partit fehem illi aktar ma jiġġedded u iktar ma jara li jibqa' jiġġedded, jibqa' partit li jirbaħ. Dik ir-riċetta, dik il-formola ma nistgħu ninsewha qatt. U aħna urejna bil-fatti li għandna l-viżjoni għal pajjiżna, urejna bil-fatti illi nafu x'inhi triq il-qudiem, urejna bil-fatti li nistgħu niksbu l-aħjar riżultati għal pajjiżna, imma fl-istess ħin. Dan kollu stajna nagħmluh għaliex fostna tirrenja l-għaqda. Tirrenja l-għaqda illi għaqadna dak il-għan tagħna, l-għan li aħna mmexxu l-poplu tagħna l-qudiem, l-għaqda li rridu nibqgħu inkatru, inxettlu u mmexxu l-qudiem fostna għaliex bl-għaqda nibqgħu nirbħu u nibqgħu immexxu lill-partit tagħna, nibqgħu immexxu lil pajjiżna u nibqgħu niksbu l-fiduċja tal-poplu tagħna. Aħna mhux partit li jrid jirbaħ biex jirbaħ. Aħna rridu nirbħu biex jirbaħ il-poplu. Aħna rridu nirbħu għaliex nemmnu fil-poplu, għaliex nemmnu li dan il-poplu jista' jibqa' miexi l-qudiem. U minn hawnhekk prim, irrid ngħidlek grazzi tad-direzzjoni li qiegħed tagħti, irrid ngħidlek grazzi tal-kuraġġ li kontinwament għamlilna, grazzi tal-opportunità li qed tagħtina biex naħdmu flimkien ħalli lil dan il-poplu inkomplu nagħtuh l-aħjar tagħna, inkomplu nagħtuh dak kollu li jixraq, inkomplu nagħtuh dak illi verament għandu bżonn. Ma kienu żminijiet faċli dak li kellna fl-aħħar xhur. U anka ħankomplu niffaċċjaw l-isfidi, però bil-kuraġġ, bid-determinazzjoni u għax inħobbu lil pajjiżna se nibqgħu nieħdu l-aħjar deċiżjonijiet, se nkomplu nagħmlu dawn l-għażliet it-tajba. Rajtu u rejtkom semmejna l-għażliet it-tajba x'riżultati tawna. Dawn jinkomplu jinkoraġġuna biex nimxu l-qudiem. U iva, meta tara dak kollu li ksibna dan l-aħħar, meta tara dak kollu li ksibna flimkien u dak kollu li rnexxilna nagħmlu, mhux tab xejn li ngħidu li Malta tagħna se tkompli tħares il-qudiem. Nirringrazzjakom. Grazzi lis-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzot Soppardi. U nistieden issa biex indirizza din l-attività politika lil Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela. Grazzi ta' din il-merħba sabiħa, grazzi Furjana. Ħbib tiegħi kemm jien kuntent illum illi dak li nkellimkom dwaru f'daw l-aħħar ġimgħat, dik li nirritornaw lejn in-normalità, dak il-mument issa qiegħed dejjem joqrob.
Nistqarr li naf li kien hemm uħud minnkom illi f'dawn l-aħħar ġimgħat għattuli imma mhux qed tkun ottimist iżejjed, mhux qed tkun pożittiv iżejjed. Jien dejjem tkellimt. Kif tkellimt? Għax kelli l-fatti f'idejja. U nfakkarkom ftit ġara f'Ottubru li għadda kemm kien hemm min meta jien għedt illi f'Jannar ikollna l-vaċċin, kemm kien hemm min ħareġ dawk li dejjem ixerdu dwejja u dlam u qalu qabel April ma ġibux il-vaċċin. Jien kont ta' Jannar, huma qalu mhux qabel April. Fil-verità, ma kenniex raġuni tnejn li aħna ġibnih f'Diċembru l-vaċċin. Hekk ukoll meta tkellim dwar l-ekonomija, kemm qalulna u se jkollkom problemi u mhux se jirnexxilna nirkupraw. Dil-ġimgħa ma tkellimx jien, tkellmet il-Kummissjoni Ewropea. U x'qalet il-Kummissjoni? Semmiha Stefan ukoll. Sas-sena d-dieħla pajjiżna jkun l-aktar pajjiż li jkollu tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Qatt ma ċċettajt li nkun negattiv. Però dejjem kont onest u kont realistiku. Realistiku bħal kif illum niġi qudiemkom u ngħidilkom li għandna sfidi. Għandna sfida fl-Air Malta. Problemi strutturali fil-kumpanija li ilhom ġejjin għal 20 ta' snin, imma it-target tagħna u se naslu għalih se jkun li nsalvaw il-kumpanija. U tista' tissalva l-kumpanija u l-Air Malta se tibqa' ttir b'saħħitha. Infakkarkom bibtiegħi għax illum meta kulħadd issa ftit qiegħed jara illi triq lejn l-irkupru ekonomiku qegħdin viċin tagħha ħafna, infakkarkom ftit imma ħalli ma ninsew qatt ir-realtà ta' dak li għaddejna minnu f'dawn l-aħħar xhur. U noħodkom lura ħalli ħadd bil-politika tiegħu tal-illużjoni ma jipprova jdawwar ir-realtà ta' dak li għexna minnu f'dawn l-aħħar xhur. X'ġara f'Mejju li għadda, x'ġara f'Ġunju li għadda. U nfakkarhom in-negozji kemm dakinhar dak iż-żminijiet fej jew ma kellniex infezzjonijiet jew kellna infezzjonijiet li kont għoddhom fuq id waħda, kemm kellna min kienet jagħmel kampanja sottili minn taħt jitfal ġebla u jaħbi idu biex in-nies ma jħorġux mid-dar, biex in-nies ma jmorrux jixtru fin-negozji u daret infakkarulhom lin-negozji tagħna. Kemm kien hemm kampanji sottili biex in-negozji tagħna jinżlu għarkub tejhom, biex l-ekonomija tagħna tiġi paralizzata. U aħna dejjem konnem il-vuċi tat-tama, il-vuċi tal-fiduċja, dejjem konna realistiċi imma. Dak li kien iswed, edna li kien iswed, dak li kien abjad, edna li hu abjad. U nemmen li din hija l-politika llum li qiegħda tiddistingwi b'mod ċar ħafna iż-żewġ partiti. Min-naħa għandek min qiegħed imexxi l quddiem politika tal-illużjoni li jurik id-debba u jqabbiżlek il-ħmara. Aħna dejjem imxejna u dejjem kont konvint minna dil-politika, politika ta' onestà. U nemmen konvint ħafna li din l-istil ta' politika huwa dak li jixraqlu l-poplu tagħna. Li nkunu onesti man-nies. Li fejn hemm problemi, ngħidu li hemm problemi, li fejn hemm mit-tajjeb, ngħidu li hemm mit-tajjeb, u nkunu realistiċi. Li dejjem nibqgħu saqajna mal-art. Ftit ilu ħbib tiegħi, tafu kif tkellem il-kap tal-Oppożizzjoni x'qalilna. Ħa l-aħħar ċans li kellu biex jiżra d-dubju għall-negattività. Għalli fil-pjan ta' tilqim l-ar għalilna, l-ar. Tinsew, ma tinsewx, x'qalilna ftit tal-jemilu, l-ar fl-Ewropa. Issa li hemm l-istatistika bl-iswed fuq l-abjad, mhux tal-li maħniex l-ar, tal-li aħna l-aqwa fil-mod kif qed illaqmu lin-nies. Issa bqgħu ċerti u żguri li meta jasal Marzu, u jindem tkellim dwar Marzu, bħala dakinhar li fih irridu nibdew it-triq
għall-irkupru ekonomiku semmejt Marzu u semmejt Mejju, żewġ timelines ċari b'għaw ċerti u żguri li jasal dak iż-żmien u jgħidilkom li qegħdin tajjeb f'pajjiżna bis-saħħa tal-COVID team tiegħu. Hekk se jiġri b'għaw ċerti li n-narrattiva ġurnata issa tibda ddur u jgħidu li bis-saħħa tagħna il-pajjiż ħareġ b'saħħtu mill-COVID. Ibqgħu ċerti li hekk se jiġri. U għalhekk il-politika tal-illużjoni, esperti fiha dik u għandhom min jaf jilagħba ħafna. Ullhom ngħidilhom imma li l-politika tal-onestà l-ebda illużjoni mi se telba. Għax in-nies jafu mhux se jinsew min dejjem żammilhom il-moraloli tagħhom f'dawn l-aħħar xhur, ibsin. U min flok żamm il-moraloli tan-nies daħħal id-dwejjaq, daħħal iswit il-qalb, daħħal id-dubju, daħħal jew ipprova anzi jdaħħal il-fema f'moħħ in-nies li pajjiżna ma kien se jirkupra qatt mis-sitwazzjoni diffiċli li għaddejna minnha. In-nies jafu wkoll minn tom il-weight supplement fl-aktar momenti kruċjali. U minflok kien ta' sapport tal-poplu f'nofs pandemija, mar biex tajjar lil sieħbu mit-tmexxija tal-partit, intilfu fi ġlied intern politiku u flok kienu spalla mal-gvern biex flimkien niġbdu ħabel wieħed minflok intefgħu jiġġieldu fil-partit tagħhom u jimminaw lil xulxin. In-negozji jafu wkoll min baqa' warajhom fl-aktar momenti diffiċli bil-posponiment tat-taxxi, bid-diversi miżuri li għamilna bil-support fuq il-kirjiet, bil-support fuq il-kontijiet tal-enerġija, bid-diversi miżuri li għamilna through l-Malt Enterprise. Dak kollu jafuh in-negozji. Il-ġimgħa kelli opportunità, kienet opportunità vera sabiħa li żort premises kummerċjali lokali ta' Dino Fino u hemmhekk rajt esperjenzajt id-differenza ta' dak li għamilna aħna f'dawn l-aħħar snin u ta' dak li għamlet l-oppożizzjoni. Da stajt naraħ, da kollu daw l-ideoloġiji differenti. Stajt taraħ f'post ta' negozju wieħed. Kumpanija li mix-xejn telqet b'investiment li sar bejn imprenditur lokali u imprenditur li ġab iċ-ċittadinanza Maltija bis-saħħa tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Inaqdu flimkien persuna Maltija mitwelid, persuna li ġabet iċ-ċittadinanza tagħha bil-programm u għamlu investiment flimkien. Li kieku kien għall-oppożizzjoni dal-investiment li llum iħaddem 35 ruħ ma sarx. Għaliex dejjem raw kif il-programm ta' ċittadinanza b'investiment ikisruh. U hemm quddiem għajnejja stajt nara l-ġid li ħoloq dan il-programm. Dan l-investiment li telaq minn idea li llum l-investitur Malti mitwelid xtara ix-shareholding tal-investitur ieħor, illum għandek kumpanija li x-shareholding tagħha huwa kollu kemm huwa Malti li tħaddem 35 ruħ li llum timporta l-amara minn barra minn Malta imma li għandha pjanijiet biex tibda timmanifattura lokalment ukoll u jiena nibatilhom messaġġ wieħed. Se ssibu li l-gvern warajkom f'kull investiment li tagħmlu. Ħbib tiegħi ejja ħanoħolmu kbir u ejja ħanwettqu kbir. Għaliex aħna anka skont l-Eurobarometru rajna dil-ġimgħa l-Eurobarometru li jgħid lill poplu Malti u wawċi l-aktar poplu ottimist. U hekk irridkom tibqgħu, ejja ħanibqgħu pożittivi, ejja ħanibqgħu ottimisti, ejja ħalli nkunu ta' eżempju għall-bqija tad-dinja ta' poplu reżiljenti li quddiem il-maltemp juri l-kwalitajiet ta' saħħa ta' għaqda li għandu. U ħbib tiegħi għaliex dan kollu? Għaliex aħna poplu li kull fejn immorru niftaħru b'pajjiżna, li nħobbu lil pajjiżna, li ma nistħux ngħidu li aħna Maltin u mmorru barra minn xtutna u ngħidu li aħna Griegi.
il-Malti veru qatt ma jistħi jiftaħar li huwa Malti. Jien gburi li Malti, gburi li l-Prim Ministru ta' kull wieħed u waħda minnkom. Gburi li aħna l-aktar poplu li qed ilaqqam nies malajr. Gburi li aħna il-pajjiż li se jkollu l-akbar rata ta' tkabbir ekonomiku sas-sena d-dieħla. B'dawk l-affarijiet aħna nifirħu, b'daw l-affarijiet li jagħmlu d-differenza fil-ħajja ta' kull wieħed u waħda minnkom. Forsi tgħiduli wkoll imma, u nifhem illi tgħiduli li tajjeb biss issemmi. Possibbli kollox tajjeb u mela m'hemmx realtajiet ta' nies li batew is-sena li għaddiet, mela ma kienx realtajiet ta' nies li sofrew tnaqqis fit-dħul tagħhom. Xi jfisser? Ifisser dbatijiet, pressures iżjed fil-ħajja ta' kuljum, imma rajna wkoll li għandek realtajiet meta tibda tisma' lin-nies u tinżel viċin in-nies. Semmi ta' Pola semmija Stefan ukoll l-importanza li nibqgħu viċin in-nies biex nisimgħu u x'qalulna n-nies. Qalulna li minħabba li fl-2020 kien hemm min kellu dħul inqas, dak se jkun ifisser li min se jirtira bil-pensjoni bejn issa u l-2023 jiġifieri sa 3 snin oħra, minħabba li f'dik is-sena se jkollu dħul inqas, da se jeffettwa l-pensjoni tiegħu għal-omru kollu. U għaliex? Kif taħdem il-liġi tal-pensjoni? Il-liġi taħdem billi toħodlok l-aqwa 3 snin mill-aħħar 10 snin tiegħek fil-post tax-xogħol u l-pensjoni tinħadem fuq dawk l-aqwa 3 snin. U allura huwa minn hawn lid-dinja jekk inti fl-2020 suppost kien se jkollok l-aqwa income tiegħek, l-aqwa dħul, b'dak li ġara bil-COVID ir-realtà hija nkunu realistiċi ma' xulxin. Kellek nies postijiet tax-xogħol li kellhom inaqsu l-ġranet tax-xogħol minkejja kull support li tajnihom, kellek uħud li kellhom inaqsu ċertu overtime jew kwistjonijiet simili, imma r-realtà hija li on the ground kellek nies li sofrew da tnaqqis. X'għamilna bħala gvern? Għadna ngħidu aħna m'hemmx tagħmel, stajna għamilni hekk. Stajna għadna kontingenza li ħadd ma stennija u m'hemmx wieħed jagħmel dwarha. Ma għamilniex hekk. Li għamilna konna nkunu insensittivi man-nies. Konna nkunu dbedna mir-ruħ soċjali tagħna. U x'għamilna? X'għamilna? Ħriġna b'liġi ġdida dil-ġimgħa fejn għas-sena 2020 il-qlieħ għal dik is-sena se jitqies daqskemm kien f'Jannar u fi frar, x'jiġifieri. Mela jekk inti frar f'Jannar u fi frar konti qed taqla dak li kont qed taqla fis-sena ta' qabel fejn is-sena fejn ma kellniex pandemija, jew forsi aħjar ukoll, il-qlieħ tiegħek għas-sena sħiħa jitqies daqs dak li nħadem għal Jannar u nħadem għal frar. Jiġifieri se jkollna hawnhekk sitwazzjoni fejn dak kollha li sofrew telf fil-qlieħ tagħhom fl-2020 se jitqies għal fini tal-pensjoni tagħhom daqs li kieku ma kellhomx telf u allura da se jissarraf f'pensjoni li b'ebda mod ma hija se titnaqqas minħabba il-COVID. L-istess tas-self-employed. Kellek min? Kellek realtajiet ta' nies li minħabba n-natura, minħabba l-ġeneru tan-negozju tagħhom marru aħjar, kellek oħrajn li marru għar. Għal dak li marru għar se nqisu l-2019, il-qlieħ li kellhom fl-2019, daqs li kieku kien il-qlieħ li kellhom fis-sena 2020 biex bekk huma wkoll ma jkollhom ebda tnaqqis fil-pensjoni tagħhom. Dan huwa wara kollox dak li nemmnu fih, li nħossu għan-nies li nemmnu fil-ħaddiema u li ma rridu lil ħadd jaqa' lura. U tgħiduli wkoll imma inkwiet fuq is-saħħa tan-nies m'għandek xejn. Fuq kwistjonijiet tas-saħħa kollox perfett. Nistqar magħkom jiena bniedem komuni bħal kulħadd u inkwiet fuq is-saħħa jkollok ukoll bħalissa. 5 ijiem oħra n-nanna tiegħi tagħlaq 91 sena. Nhar il-ħamis ittestjat pożittiva għal COVID. Persuna li qiegħda f'Caring Grek kellha problemi respiratorji wkoll fil-passat qarib u jkolli dal-inkwiet bħal kull wieħed u waħda minnkom inkwiet
anka meta tolqot lill-familja. Imma kuntent minn banda li għandha l-aqwa kura f'Caring Rec immexxija minn Stewart Healthcare li nirringrazzjahom tas-servizz eċċellenti ta' saħħa li qegħdin jagħtu. Imma nkun realistiku wkoll nista' nitlaq mill-punt li aħna diġà laqqamna 50,000 ruħ din ir-realtà li għandna f'pajjiżna. Li fil-waqt li ħadd ieħor qed jgħidilna l-agħar fl-Ewropa, il-bieraħ nara statistika li tmexxiet fuq il-medja soċjali anka mill-kap tal-unit tal-procurement ta' pajjiżna li nsellimlu tal-ħidma kbira tiegħu. Fejn turi din l-istatistika maħruġa mill-Unjoni Ewropea hija statistika li ma jmerja ħadd li turi li aħna laqqamna aktar minn 10% tal-popolazzjoni tagħna. L-ewwel fl-Ewropa, l-ewwel fl-Unjoni Ewropea fir-rata ta' tilqim ras ar ras. Dak li għamilna f'pajjiżna ma għadniex lura kieku għal ħadd ieħor, kieku llum, u dan ngħidu bl-aktar mod fattwali, kieku llum, kieku f'dan l-aħħar xhur, kien hemm imexxi il-Partit Nazzjonalista, ibqgħu ċerti u żguri li llum qed niklu l-xulxin bil-ġuħ. Kieku llum aħna qegħdin vera l-agħar fl-Ewropa fir-rata ta' tilqim. Kieku llum aħna vera għadnet nistennew April biex tasal it-tilqima biex jasal il-vaċċin, aħna minflok qegħdin naraw li f'Marzu jkollna ir-raba' vaċċin li minnu għandna 250,000 doża ordnati, 250,000 doża. Dan vaċċin ieħor li se jkun game changer. Game changer għax huwa doża waħda tieħu doża waħda biss dak tal-Johnson & Johnson li jingħaqad ma' 3 ditti l-oħra ta' vaċċin li qed naħdmu bis-saħħa biex inġibu kemm nistgħu minnhom biex inlaqmu kemm nifilħu sabiex it-triq għan-normalità tkun kemm jista' jkun malajr. Kuntent ukoll ħbib tiegħi li il-messaġġ li bagħatna ftit tal-ġranet ilu fil-bidu ta' dax-xahar li nimxu b'kawtela wasal. U wasal għaliex in-nies obdew fehmu l-messaġġ tagħna ta' kemm kien importanti li nkunu prudenti f'dal-ġranet tal-festi tal-Karnival. U meta ħabbarna dal-miżuri qed li xtaqt kienet ix-xewqa tiegħi li fil-festi tal-Karnival nibqgħu għaddejjin b'normalità, daqs li kieku m'għandniex vakanzi. U żgur minn dak li rajt f'dal-aħħar ġranet ukoll li t-tim tagħna mexa sew ma' dan il-parir, bqajna naħdmu bis-saħħa, rajt fuq livell ta' infrastruttura l-ħidma ta' tajjim borġ tara dal-proġetti infrastrutturali, wieħed wara wieħed bis-saħħa, m'hemm sibtijiet, m'hemm ħdud, xogħol għaddej ma' kullimkien. U taraw fil-prattika fiex qed jissarfu dal-proġetti. Jissarfu f'titjib tal-kwalità tal-arja, f'tnaqqis tal-ħin biex tagħmel it-traġitt minn posta li oħra rġajt fl-aħħar inkun fil-ħin. Għall-ewwel darba naħseb. Imma tara differenza għal Marsa Junction bħali ngħix Witilajn. Ta' differenza enormi ta' kuljum meta tmur mid-dar għax-xogħol it-tnaqqis fil-ħin biex tagħmel it-traġitt naqas b'mod drastiku. U l-istess minn jgħaddi mill-Centerlink tarhom daw affarijiet proġetti li jinħassu. Il-bieraħ insellem minn hawn il-Mirjam dalli wkoll. Iffirmajna ftehim kollettiv ġdid għal ħaddiema tal-Water Services. F'nofs pandemija niffirmaw ftehim kollettiv ieħor biex intejbu l-kwalità tal-ħajja l-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema tagħna, jsegwi dak tal-Armata, isegwi dak tas-CPD, isegwi diversi inizjattivi li għamilna l-ħaddiema tagħna, imma dan frott ta' ħidma li ma tiqafx. L-istess il-ħidma f'Għawdex semmija Stefan ukoll ma taqtax. Minn hawn insellem il-Klint Kamilleri tal-ħidma kbira li qed jagħmel f'Għawdex, verament gburi bil-ħidma tiegħu. U qegħdin naraw, u l-Awċin qed jitkellmu. Ta' ma ngħidux jien, ma tgħiduhx intom biss, jgħiduh l-Awċin. Ta' x'bidla radikali hemm fil-Gżira Awċija. U mbagħad ikollok min jiddispjaċini ngħid bħal Chris Said li segwejtu fuq programm tat-televiżjoni jitkellem b'mod imma meta jisemmi tieni fiber optic cable u jirreferi għalih bħala ħrafa, teżob u ngħid imma ta' f'realtà qed jgħix.
Dana, meta aħna għamilna dat-tieni fiber optic cable, possibbli tasal titkellem hekk fuq investiment tant kruċjali għal Għawdex u tgħidlu ħrafa teżopu. Però dik hija ħbib tiegħi d-differenza bejn min verament jemmen fl-Għawċin u min mhux konvint mill-importanza ta' Għawdex anke f'dik li hija l-ekonomija tal-pajjiż. Mbagħad baqgħet għaddejja l-ħidma. Sal-bieraħ ma nitkellimx jien fuq da suġġett l-immigrazzjoni. Nixtieqkom ħbib tiegħi forsi ħadd ma jaf ir-realtajiet ta' xem fuq l-ibħra. Ħlief dawk l-eroj tagħna li qegħdin 100 metru l-bott l-isfel minn din il-lokanda fejn insabu bħalissa. Dawk biss jistgħu jitkellmu fuq xem fl-ibħra bejn Malta u Libja. Qas nista' ngħidha jien kważi kważi, jgħiduha huma biss għax huma jiġu wiċċ imbuċċ ta' kuljum ma' dawn ir-realtajiet. Sal-bieraħ, u meta ngħid sal-bieraħ huwa sal-bieraħ, sas-sigħat bikrin ta' dalgħodu dawn ir-realtajiet li għandna barra minn xtutna. Dawn huma realtajiet kemm ħiddimna u bqajna naħdmu fuq l-immigrazzjoni u bħalma jiena konvint li l-irkupru ekonomiku se jkun qarib u b'saħħtu. Qrib u b'saħħtu. Bl-istess waqt naf li fejn tidħol l-immigrazzjoni ġej sajf ibes. Mhux sajf qabel is-sajf, imma fis-sajf huwa mistenni li jkollna sajf problematiku. U għalhekk li qegħdin moħnem nafu sew x'qegħdin nagħmlu, nifhem kemm hija problema komplessa, kellek taqlib ukoll politiku fuq in-naħa Libika, u hemmhekk baqgħet għaddejja l-ħidma b'saħħitha tal-gvern tagħna biex inrażnu l-problema mit-tluq tagħha, dik nemmnu konvinti li dik hija s-soluzzjoni li din il-problema tiġi indirizzata mis-sors tagħha u nifhem li f'dan il-mument huwa tajjeb dan is-suġġett mhuwiex fuq nett tal-aġenda tal-pajjiż. Huwa tajjeb għax dak huwa l-aqwa ċertifikat illi l-gvern qiegħed ikollu suċċess fil-ħidma tiegħu. Imma nfakkarkom sas-sajf li għadda kemm dan is-suġġett meta kellna n-numri tal-COVID li nislu l-isfel, kemm dan is-suġġett tela fuq nett tal-aġenda tal-pajjiż. U bir-raġun, għax ir-realtajiet kienu qed juru wasliet sproporzjonati ta' dajjes għal dak li jiflaħ pajjiżna. X'kellna minflok aħna? Kellna membru tal-oppożizzjoni li llum qiegħed parti f'kawża mas-soċjetà ċivili ta' Bernard Grech biex iġibu 50 immigrant mill-Libja f'Malta. Bħalissa hemm kawża quddiem il-qrati tagħna kontrija, kontra l-Brigadier, kontra l-Ministru għall-Intern, fejn daw iridu dak il-50 immigrant li qegħdin il-Libja dak li jmorru lura għal-lejt illi għadda, iridu bil-fors iġibuhom lura Malta. Dik hija r-realtà ta' x'għandna f'pajjiżna fuq naħa gvern li jindirizza b'mod sod din il-kwistjoni, mela jien ma nafx li l-Marsin ma nistax nabbihom b'aktar pis fuq l-immigrazzjoni li l-Marsin irid intihom ir-reġenerazzjoni ekonomika tal-Marsa. Mela aktar immigrazzjoni. U ngħid ukoll, għandna kap tal-oppożizzjoni li se jikkontesta fuq il-5 distrett. U li l-Birzebbuġa dan li rridu ntu aħna aktar pis immigrazzjoni, jew irridu nagħtu lin-nies ta' Birzebbuġa livell ta' kwalità ta' ħajja aħjar. Mhux biżżejjed refgħu diġà piżijiet in-nies ta' Birzebbuġa, mhux biżżejjed diġà refgħu piżijiet, irridu nixħtulhom dan il-pejs kbar u meta nsaqsi saqsu lilkom infuskom. Għala dil-pożizzjoni. Għala x'jekk nista' nifhem li jkollna kontroversja politika fuq suġġett jew ieħor mal-oppożizzjoni nifhem li jista' jkollna f'suġġetti fejn ma naqblux. Imma fuq da suġġett possibbli ma jkollniex pożizzjoni komuni li pajjiżna ma jiflaħx aktar piżijiet, di pożizzjoni. Kull pajjiż Ewropew ħada. Jekk titkellem ma' kull pajjiż jgħidlek illi għandu politika komuni li fejn tidħol kwistjonijiet ta' immigrazzjoni ħadd ma jaċċetta li jkollu piżijiet sproporzjonati. Piżijiet jiġifieri akbar minn dak li jiflaħ il-pajjiż. U għalhekk li n-nies jafu fejn qegħdin magħna wkoll.
in-nies jafu fejn qegħdin miegħi u ma' dan il-gvern fuq kull suġġett. Fejn hija l-Covid, fejn hija l-ekonomija, fejn hija l-immigrazzjoni, fejn hija l-Ermolta, magħna taf fejn qiegħed. U ħbib tiegħi dan huwa suġġett. Jekk hemm tema diffiċli li bħala Prim Ministru, bħala mexxej ta' pajjiż, jekk hemm tema li hija diffiċli, l-immigrazzjoni hija waħda minnhom. Għaliex mhix suġġett li tista' toqgħod tieħu ritratti u tippoża u tidher sabiħ fuq, għax hija suġġett ta' deċiżjonijiet ibsin, ta' deċiżjonijiet li jmissu l-kuxjenza tiegħek, ta' deċiżjonijiet li ma teffordjax li taqta' ħażin fihom, ta' pressjonijiet tal-jiem imqajjem u tankwiet li mhuwiex wieħed żgħir. Però nemmen li hija tema li iva tiddistingwi mexxej veru għal mexxej li mhux lest jieħu deċiżjonijiet. L-pożizzjoni tiegħi hija ċara. L-ewwel l-interessi tal-Maltin u tal-Awċin. Ħbib tiegħi imma mbagħad tibda tara kemm dak li dejjem qed li aktar ma jinbidlu affarijiet fil-Partit Nazzjonalista aktar fir-realtà ma jinbidel xejn. U dal-għodu qomna rajna l-gazzetti tal-ġurnata u rajna attakk koordinat ċar ħafna kontra l-President tar-Repubblika. U dnub tal-President x'kien? X'inhu dnub tal-President? Li appella l-Għaqda Nazzjonali. U ħarġu kontrih. Se jista' jgħid li ma kinux miftemin, aħna nafu li kienu. Imma taraw li jattakkawh għax tkellem fuq l-Għaqda Nazzjonali, l-iktar ħaġa li ma jemmnux fiha. U kif il-President ġimgħa qablu kont tkellimt qudiemkom jien dwar din it-tema tal-Għaqda li tant nemmen li kruċjali. Kruċjali, kemm hemm temi u kemm jista' jkollna filosofiji dwar kif irridu nimxu il-qudiem. Tista' jkollok teoriji fuq l-ekonomija, jista' jkollok kwalunkwe viżjoni għal pajjiż. Ċentrali l-Għaqda. Ċentrali l-Għaqda f'partit biex ikun jista' jmexxi pajjiż, ċentrali l-Għaqda biex partit politiku jmexxi l-gvern. ċentrali f'mumenti partikolarment bħal dak tal-lum fejn għandek sfidi li rridu nidħlu għalihom li bħala pajjiż tkun maqut u dak li ma jridux. L-Għaqda għandha tema lihom għaliex jemmnu fil-politika ta' ifret biex issaltan. Aħna bil-kontra. Aħna nemmnu fil-politika li taqqat poplu wieħed flimkien, li jiġbed ħabel wieħed il-politika tat-tim Malta. Il-politika li flimkien aħna rridu il-ġid għal dan il-pajjiż. U lilin minn dan l-attakk kontra l-President tar-Repubblika rajna wkoll kemm aktar ma jinbidlu jew jidhru li jinbidlu affarijiet fl-oppożizzjoni, iktar ma jinbidel xejn, u rajna lill-ħabib tiegħi l-Onorevoli David Take dil-ġimgħa li ħareġ qatta bla ħabel kontra żagħżugħ li id-dnub ta' dan iż-żagħżugħ kien li m'għamilx bħal David Take u kien viċi sindku ta' San Pawl il-Baħar u rriżenja, għax da David Take ma ninsewx li minn hemm telaq, kien viċi sindku ta' dik il-lokalità u flok ħadem biex iġib il-bidla f'dik il-lokalità abdika u telaq. Carlos Zarb ta' 17-il sena x'għamel bil-kontra. Qal jien żagħżugħ li għandi 17-il sena biss, imma nemmen li nista' nġib il-bidla f'dik il-lokalità ta' San Pawl il-Baħar. Ikkontesta l-elezzjoni u n-nies intom fdawh bil-vot tagħhom. U Carlos Zarb ħanfakkar ftit ir-retroxena għal dak li qala David Take għax ħadd ma spjega eżatt x'ġara. U llum jiena nixtieq li niġi qudiemkom u nkun onest magħkom ta' kif ġraw l-affarijiet. Da żagħżugħ ta' 17-il sena ġej elett bħala viċi sindku ta' dik il-lokalità. Ta' 17-il sena n-nies fdawh biex ikun viċi sindku ta' dik il-lokalità. U mbagħad ingħaqad ma' David Take. Min ingħaqad? Ingħaqad dak li jmexxi s-soċjetà ċivili ta' Bernard Grech u fuq il-blok tiegħu qallu inżagħżugħ li fallejt low levels tiegħek. Ara naqra li żgħażagħ kif jippruvaw jiddemoralizzawhom. Issa apparti li mhux vera di ta' low levels, imma qas li kienet. Min bniedem li tagħna l-ikbar falliment fit-trasport pubbliku f'pajjiżna tippretendi li jiġi attakka żagħżugħ fuq low levels?
minn bniedem li kull ma misfħajtu fallih se jitkellem fuq falliment ta' żgħażagħ u jien ngħidlu li żagħżugħ ta' 17-il sena ta'kom lezzjoni kif ta' 17-il sena kien ġi fdat bħala viċi sindku. Imma nfakkarkom ukoll li meta l-poplu eleġġih bħala viċi sindku tal-lokalità. Dakinhar fl-2019 ħarġu kontrih kienu wkoll il żagħżugħ u qalu imma għax għandek 17-il sena raw kif dawru l-liġi tal-kunsilli lokali u qalulu ma tistax tkun minkejja lill-poplu f'dak. Ma tistax tkun viċi sindku. Niftakar dakinhar gburi li kont l-uniku wieħed li bqajt warajh dak iż-żagħżugħ u bqajt niġġieled sabiex jista' jkun viċi sindku. Ma wasalx għax kien hemm min kellu fehma differenti, ma jimpurtax. Ma ejt bidi fuq il-kuxjenza ngħid li dakinhar kont wara Carlos Żar, insistejt fuq id-dritt tiegħu li jkun viċi sindku la darba l-poplu oġbu jagħtih il-fiduċja. Dakinhar raw kif għamlu biex ma ħallewx lil dan iż-żagħżugħ ikun il-viċi sindku ta' dik il-lokalità. U issa qed insemmi l-individwu ma aktar il-prinċipju attakkawh lil dan iż-żagħżugħ għax huwa fuq board ta' Finance Malta. U nerġgħu mmur lura l-2019. Fl-2019 dal-gvern kellu dil-fondazzjoni Finance Malta. U fl-2019 di twaqfet fi żmien gvern nazzjonalista. Fl-2019 bdilna bħala gvern biċċa mill-kuntratt li jwaqqaf din il-fondazzjoni, ħloqna kumitat ta' żgħażagħ u daħħalna obbligu fuq il-fondazzjoni li fil-bord ikun hemm membru wieħed li hu żagħżugħ. Għax hekk nemmnu aħna. Aħna nemmnu li t-tmexxija taż-żgħażagħ fl-entitajiet tal-gvern hija kruċjali. U fl-2019 bdilna il-kuntratt, kuntratt quddiem notar, kuntratt pubbliku li jista' jarah kulħadd, fejn għadna li jrid ikun hemm kumitat taż-żgħażagħ u li il-president ta' dak il-kumitat ikun fuq il-bord ta' din il-fondazzjoni. Jiġifieri il-preżenza ta' żagħżugħ kienet maħsuba fil-kuntratt li bih irranġajna il-foundation, il-kuntratt li waqqaf din il-fondazzjoni. Mbagħad qalu l-niżjed il-ġimgħa. Id-dnub tiegħu għax jimilita fil-Partit Laburista. Dak id-dnub meta tipprova tasar. L-ewwel dnub tiegħu li huwa żagħżugħ u min ma jemminx fiż-żgħażagħ jara kif fil-mument tal-prova jattakkom, u t-tieni dnub li jimmilita li huwa kunsillier fil-Partit Laburista u membru fil-Forum Żgħażagħ Laburista. Qalulna intom taħtru n-nies mhux fuq il-meritokrazija imma fuq l-affiljazzjoni politika. Tafx ma qalux li dil-ġimgħa kellna ħatra importanti ħafna fil-pajjiż. Li hija dik l-aktar jiena fil-fema tiegħi l-aktar kumitat importanti li għandna f'dan il-pajjiż. Dak li jirrevedi l-għotja ta' tenders pubbliċi, jissejjaħ Public Contracts Review Board. Dan huwa kumitat li qudiemu jidru appelli minn tenders tal-gvern, tenders ġejjin minn fondi pubbliċi li jiġi li jkunu ta' miljuni, ġi li jkunu ta' 20 ta' miljuni, ġi li jkunu ta' mijiet ta' miljuni, m'hemmx dubju, jekk mhux l-iktar bord importanti, wieħed mill-iktar bordijiet kruċjali, żgur l-iktar bord sensittiv li għandna f'dan il-pajjiż. U x'kienet l-għażla tal-gvern? Mhux ta' membru issa fil-fondazzjoni fil-Finance Malta da' żagħżugħ inħatar membru. Issa kellna l-għażla ta' chairman, jiġifieri il-president ta' dan il-kumitat. Il-min ħtarna. Ma jsemmuhiex dawk li qalu li aħna ma naħtrux bil-meritokrazija. Ħtarna bniedem illi avukat tal-affarijiet tiegħu immens li huwa ex-konsillier tal-Partit Nazzjonalista, ex-kandidat tal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, dak ma semmewx. Ġifieri f'bord sensittiv u kruċjali bħal PCRB li aħna kellna din il-ħatra, dak ma jgħidux dik meritokratika l-ħatra. Ma qalux laqqas l-istess esponent tas-soċjetà ċivili li jmexxi l-blog li bih jikkontrolla lil kap tal-Oppożizzjoni ma qalilniex lanqas illi ftit tal-jiem ilu inħatar kummissarju għall-edukazzjoni persuna li sikwiet tagħti intervisti fuq dan il-blog partikolari tikkritika b'mod assidwu lill-gvern. Dak ma qalux. Dak meritokratiku
Imma l-ħatra ta' dan iż-żagħżugħ le, partiġana kienet. U r-realtà meta ta' sarija waħda, baqgħu l-istess nies li jemnu li huma jistgħu u intom le. Però jien li l-min irid jiddemoralizza liż-żgħażagħ ngħidlu. M'għandekx ċans. Għax se nkun hemm jien li niddefendi lil kull żagħżugħ. Se nkun jien fuq qudiemnet li niddefendi lil żgħażagħ bħal Nicole Grech u bħal Yves Borg Bonello li fil-kritika tagħhom lejn il-gvern għandhom kull dritt li jsemmaw il-vuċi tagħhom u se nkun jien li niddefendihom minn kull attakk. Ngħidilhom iżda messaġġ wieħed, intom flimkien miegħi tistgħu tagħmlu ħafna u ħafna ġid għal dan il-pajjiż. U għalhekk nistedinkom, ejjew flimkien magħna ħalli nkunu parti minn Tim Malta li tant għandu għal-qalbu lil pajjiż, lil mill-interessi partiġani, lil mill-politika partiġana. Tim Malta, intom tistgħu tkunu parti minn Tim Malta magħna. U għalhekk ħbib tiegħi iva Tim Malta li jemmen fiż-żgħażagħ, Tim Malta li jemmen fin-nisa. Kif semmit Pola, nemmnu fiż-żgħażagħ, nemmnu fin-nisa, nemmnu ma wkoll fil-bilanċ li għandu jkollna li iva nifmu li fit-tmexxija tal-pajjiż irid ikollna żgħażagħ, irid ikollna nisa, irid ikollna nies ta' mezz età, irid ikollna nies ukoll li għandhom aktar esperjenza tal-ħajja, din il-taħlita ta' nies li jingħaqdu flimkien biex niġbdu dak il-ħabel wieħed u kulħadd jagħti l-kontribut tiegħu. Mhux biss min jemmen f'dan il-moviment, anke min għandu fehmiet politiċi differenti. Kulħadd jagħti l-kontribut tiegħu biex immexxu lil dan il-pajjiż. Il-qudiem iva dan huwa l-moviment li jemmen Tim Malta li jemmen fid-drittijiet ċivili. Konvinti minnhom. Ma ngħidux għal kosmetika li nemmnu fid-drittijiet ċivili. Aħna konvinti fid-drittijiet ċivili. Tim Malta li jrid li Malta u Għawdex imorru lura għan normalità sħiħa kemm jista' jkun malajr. Tim Malta li jemmen fin-negozji. Tim Malta li jrid l-għaqda nazzjonali. U għalhekk ħbib tiegħi dal-appell tiegħi lil kull wieħed u waħda minnkom illum ejja ħanaħdmu deħlin lejn ġimgħat fejn verament se nieħdu lil Malta u lil Għawdex lejn prosperità ġdida, it-targets jibqgħu ċari, tħallu lil ħadd jaqtalkom qalbkom, ejjew nibqgħu maqudin flimkien, nibqgħu immexxu l-interessi tal-Maltin u tal-Għawċin il-qudiem. Taqgħu qatt tal-ebda provokazzjoni, ibqgħu xerdu l-valuri tal-imħabba, il-valuri tal-aqda, l-valuri tas-soċjetà maquda li temmen fl-aktar prinċipji bażiċi, il-valur tal-familja, il-valur tal-aqda, l-valur li nħobbu lil xulxin, li naħsbu f'ħadd ieħor dal-valuri sbieħ illi tallimna f'dawn l-aħħar xhur jew saħħaħna f'dawn l-aħħar xhur, ejja ħanibqgħu naħdmu flimkien sabiex nieħdu lil dan il-pajjiż li tant u tant inħobbu lejn fejn verament jixraqlu. Nirringrazzjakom. U bid-diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela wasalna fit-tmiem ta' din l-attività politika. Nirringrazzja lilkom kollha li naqgħodtu magħna, lilkom li kontu qed issegwuna fuq l-istazzjon u għandu permezz tal-medja soċjali, nixtieqilkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb insellmilkom.